L-iskola l-ġdida ppjanata li tinbena ġewwa Pembroke qasmet fuq żewġ naħat l-opinjonijiet ta' bosta. Chiswick House School ilha mixja iktar minn sentejn bi pjanijiet sabiex tintroduċi kunċett ġdid ta' tagħlim u esperjenza edukattiva lil ħafna studenti f'din l-iskola f'Pembroke. Kien spjegat kif il-pjanta tal-bini se tinkludi biss 25% tat-total tal-medda tal-art allokata, dan f'deċiżjonijiet li ttieħdu wara li ġew eżaminati numru ta' siti u binjiet. Tkellimna mal-kap tal-iskola Bernie Mizzi li tenniet li din l-iskola ppjanata tkun waħda minn tal-ewwel fl-Ewropa li tinkludi sistema innovattiva flimkien ma' kunċett ta' klassi miftuħa. Dan kollu sabiex it-tfal ikunu mħeġġa joħolqu interazzjoni mal-ambjent naturali. Huwa proġett edukattiv interessantissimo għaliex sa nużaw prassi daqsxejn differenti u prattika li aħna naħsbu li sa tkun ferm aħjar mill-prattika li diġà nagħmlu l-kappar. Meta mistoqsija fuq ir-reazzjoni tal-komunità, Mizzi stqarret li dan il-proġett ilu jiġi konsultat għal iktar minn sentejn u qed jilqgħu kummenti u suġġerimenti. Il-Pembroke ilu maħsub bħala post għall-iżvilupp. Naħseb dan huwa punt kruċjali. Inna nitkellmu mal-awtoritajiet tal-iktar minn sentej. Aħna bħalissa qed nisimgħu l kulħadd, qed naraw l-oġġezzjonijiet kollha, qed nisimgħu l kulħadd u qegħdin attenti li fejn nistgħu nirranġaw l-affarijiet ukoll. Madankollu mhux kulħadd huwa tal-istess opinjoni, hekk kif hemm numru kbir ta' nies li jemmnu li din l-art pubblika m'għandix tintmess. Fost dawn insibu lis-sindku ta' Pembroke Dean Healy li stqar magħna li ma jemminx li din l-art għandha tittieħed mill-pubbliku. Qegħdin ninsistu illi l-art li llum hija pubblika tibqa' pubblika u tibqa' titgawda minn kulħadd. Ovvjament din l-ajta tal-Kunsill Lokali qegħdin nippruvaw kemm jista' jkun inwassluha mal-imkejjen kollha ta' Malta u nippruvaw kemm jista' jkun insemmaw leħinna sabiex inġielu lil kulħadd jifhem dak illi fil-verità qegħdin nagħmlu, qegħdin nitkellmu dwar proġett li qed jiġi propost. Għaldaqstant id-diskussjoni dwar dan il-proġett tkompli.